Il-ftehim li l-Gvern iffirma mal-Università ta' Malta biex jassigura opportunitajiet ġodda għall-istudenti tal-Mediċina fl-Università ta' Malta intlaqa b'mod pożittiv mill-istudenti nfushom. Fi stqarrija l-Kunsill Studenti Universitarji u l-Assoċjazzjoni tal-Istudenti tal-Mediċina qalu li waqt numru ta' laqat li kellhom mal-Ministru u Segretarju Parlamentari responsabbli mill-qasam tas-saħħa dejjem saħħu dwar il-ħtieġa ta' dan il-ftehim. B'hekk ikun assigurat li l-introduzzjoni ta' skola medika oħra f'Malta ma tolqotx b'mod negattiv il-kwalità tal-edukazzjoni u r-riżorsi għall-istudenti tal-Università ta' Malta. Ikkummenta dwar dan Ryan Falzon, koordinatur tal-edukazzjoni tal-Kunsill Studenti Universitarji. Ovvjament dan huwa pass tajjeb ħafna u nistiequ li ovvjament min-naħa tal-Ministeru tagħna wkoll xi assigurazzjonijiet oħra li ħajkompli jitjib is-servizz tas-saħħa u ovvjament ħajħalli effett fuq l-istudenti tal-Mediċina u ħankomplu naraw li dawn l-assigurazzjonijiet jinżammu u ovvjament fl-aħħar mill-aħħar ikun għal-ġid tal-istudenti tal-Mediċina kollha. L-istudenti qed iħarsu b'mod pożittiv lejn l-investiment tal-Iskola Medika Barts and the London School of Medicine f'pajjiżna, xi ħaġa li se toffri aktar opportunitajiet għall-istudenti tal-Mediċina f'pajjiżna. Din ħad toħloq opportunità fejn żewġ istituzzjonijiet edukattivi jistgħu jaħdmu flimkien. Ovvjament kemm fis-sens edukattiv kif ukoll fis-sens ta' riċerka. Din tħallat iktar it-teknikalitajiet mediċi li jintużaw kif ukoll anke il-tip ta' tagħlim li forsi jkun ta' tip differenti fiż-żewġ universitajiet. Allura student jista' jitgħallem minn studenti ieħor li jattendi fl-iskola oħra. Il-ftehim iffirmat nhar l-Erbgħa huwa l-ewwel wieħed minn sensiela li mistenni jkun hemm fid-dawl tal-investiment li qed isir fil-qasam tas-saħħa anke bis-semm tas-settur privat.